L-industrija tal-films Malta tkompli tissaħħaħ u tħalli impatt pożittiv fuq l-ekonomija tal-pajjiż. F'artiklu ta' opinjoni fil-Gazzetta llum il-Kummissarju tal-Films Johan Grech sostna li s-settur mhux biss qed jattira investiment barrani, iżda qed joħloq ukoll aktar impjiegi u opportunitajiet għall-ħaddiema Maltin. Grech irrimarka li rapport ekonomiku li sar mit-Chief Officer għall-Ekonomija fih dan il-Bank Ċentrali Dr. Aaron G. Grech dwar l-industrija juri żieda sostanzjali fl-impjiegi marbuta mal-produzzjonijiet tal-films. Fil-waqt li bejn 2005 u bejn 2017 is-settur sostna medja ta' aktar minn 500 impjieg full-time fis-sena, bejn 2018 u s-sena l-oħra dan in-numru tela l-aktar minn 2500 impjieg fis-sena. Grech sostna li l-benefiċċji tal-industrija jinfirxu ferm lil mis-settur kreattiv. Skont Grech il-produzzjonijiet internazzjonali jġibu xogħol u attività ekonomika għal diversi joqsma fosthom it-trasport, il-kostruzzjoni, il-loġika, il-catering, l-akkomodazzjoni u negozji oħra li jipprovdu servizzi relatati. Il-Kummissarju tal-Films qal ukoll li l-industrija toffri aktar opportunitajiet ta' taħriġ u żvilupp professjonali għal Maltin li jixtiequ jibnu karriera f'dan il-qasam. Huwa sostna li l-akbar suċċess tal-industrija tal-films Malta ma titkejjelx biss bin-numru ta' produzzjonijiet li jinġibdu fil-pajjiż, iżda wkoll bil-fatt li qed jinħolqu karrieri sostenibbli u futur għal ġenerazzjonijiet ġodda ta' professjonisti Maltin. Huwa temm jgħid l-industrija tal-films għandha tibqa' titqies bħala investiment fit-tul li jkompli jsaħħaħ l-ekonomija Maltija u jżid il-kompetittività ta' Malta fuq livell internazzjonali.